Għadni niftakar daqs illum dak in-nar meta għajnejja ltaqgħu ma' tiegħu għall-ewwel darba. L-arja kienet donna mimlija elettriku b'tensjoni li tħossa li ġelitni qalbi tħabbat aktar maġġel. Kien raġel imponent li bil-preżenza tiegħu kien jiġbed l-attenzjoni ta' kulħadd minnu fih. Xaru twil u mxewwex kien qisu qed jisfen mar-riħ filwaqt li għajnejh fondi daqs il-baħar kienu jħarsu lejja b'qawwa li ħallitni bla nifs. F'dak il-waqt ħassejt qisni d-dinja ta' madwarna qebed fix-xejn. L-istorbju tas-suq, l-ajjat tal-bejja, kollox biddel f'silenzju li jxoqlok widnejk. Kien donnu d-destin kien fassal it-toroq tagħna biex jiltaqgħu f'dak il-mument preċiż. Kont naf min kien mela le? Sansun li mħallef ludi b'saħħtu il-biża' tal-Filistin in-nies tiegħi. Imma xejn minn dan ma kien jimporta f'dak il-waqt. L-attrazzjoni li ħassejt kienet qawwija ħafna, saħħa daqshekk kbira daqs l-istejjer li kienu jirrakkuntaw dwar il-qawwa leġendarja tiegħu. Meta resaq lejja, stajt inħoss sħana ħirġa minn ġismu, ir-riħa tal-ġilda tiegħu mħalta ma' trab ta' triq. L-ewwel kliem li qalli kien qisu mużika f'widnejja ħelu melodjus. U hekk bħarsa waħda u xi ftit kliem li tbadal bejnietna, id-destin tagħna kien issiġillat. Ftit kont naf f'dak il-mument ta' attrazzjoni pura u faxxinu li dak l-inkontru kien se jibdel mhux biss il-kors ta' ħajjitna, imma d-destin ta' popli sħaħ. L-imħabba tagħna kibret fid-dlam, sigriti projbit li kien jeddet li jeqret kull ma konna nafu. Jien mara Filistea u hu raġel ludi edewwa mill-qedem. Kull laqa kienet qisha żifna perikoluża bejn ix-xewqa u dmir. Il-lili li konna nqattaw flimkien kienu mimlija passjoni u konfidenza mwieda bil-ħlewwa. Sansun kien jirrakkuntali dwar ħajtu, ir-rebħiet tiegħu kontra n-nies tiegħi u jien kont nixrob kull kelma maqsuma bejn il-faxxinu u l-biża'. Il-qawwa tiegħu kienet ta' leġġenda, imma f'dirajja kien juri ruħu dajjef kważi uman. Matul il-jum kont ngħix bil-biża' kontinwu li se ninkixef. Kull ħarsa tan-nies tiegħi kienet iġġelni nistaqsi jekk kienux qed jissuspettaw it-tradiment tiegħi. Imma bil-lejl f'dirajn Sansun kull dubju kien jgħib. Ir-relazzjoni tagħna kienet bħal inbit qawwi li jsakkar perikolus u impossibbli li tirreżisti. Kont naf li kont qed nilab bin-nar li aktar kmieni jew aktar tard in-nar kien se jaħraqna. Imma l-imħabba jew il-passjoni kienet tamina għal konsegwenzi. Hekk kif il-jiem saru ġimgħat u l-ġimgħat saru xhur, it-toqol tas-sigriet tagħna kien qed isir dejjem aktar tqil. Kont nara l-konflitt f'għajnejn Sansun l-istess bħal dak li kien jaqbad f'qalbi. Konna żewġ dinjiet li qed jaħbtu ma' xulxin u xi ħaġa kellha ċċedi. Kien f'dan it-taħwit ta' emozzjonijiet u lealtajiet maqsuma li l-imħabba projbita tagħna kibret imsaqija mill-adrenalina tal-periklu u mill-ħlewwa tal-mumenti misruqa. Ftit konna nafu li forzi ferm il-bot mill-kontroll tagħna kienu diġà bdew jiċċaqalqu lesti biex jittestjaw il-limiti tad-devozzjoni tagħna lejn xulxin. Il-jum meta l-mexxejja Filistin ġew ifittxuni se jibqa' mnaqqax moħħi għal dejjem. Ġew bil-moħħbi qishom delit fil-lejl bajnejhom jilmgħu b'taħlita ta' disperazzjoni u rejba. Delila għaluli bil-ħin baxx u urġenti nafu bir-relazzjoni tiegħek mal-ludi Sansun. Ħassejt demmi biss imma bqajt soda. Għandna proposta lik. Offrew li fortuna fi fidda, somma li kienet iġġiel lil kulħadd jaħsibha darbtejn. Dak kollu li kelli nagħmel kien li nsib is-sigriet tal-qawwa straordinarja ta' Sansun. Daqshekk sempliċi. Nitradiha l-flus. Huma u jitkellmu ħassejt id-dinja tiegħi tiġġarraf. Kif setgħu jitolbuni nitradixxi r-raġel li kont inħobb? Imma mbagħad ma kienx eżatt dak li kont qed nagħmel diġà billi norqod mal-għadu tan-nies tiegħi. Aħsibha sew Delila insistew. Tkun qed tagħti servizz kbir lil pajjiżek? Immaġina l-glorja, l-unur. Kliemhom kien qed jidwi f'widnejja jitħallat mal-memorji tal-mumenti ħelwin li qsamt ma' Sansun. Il-proposta kienet tindokra fl-arja bħal sħaba velenuża li tifgak u li ma tistax taħrab minnha. Kont naf li t-tweġiba tiegħi kienet se tbiddel il-kors ta' kollox. It-toqol tad-deċiżjoni kien qed jaffiġni. Lealtà lejn in-nies tiegħi jew lejn ir-raġel li kont inħobb. Ġiet unur jew imħabba u tradiment. F'dak il-mument wieqfa quddiem il-mexxejja Filistin, qalbi maqsuma u moħħi mħawwad, fimt li ma kienx hemm triq lura. Il-logħba kienet bdiet u jien kont il-biċċa ċentrali fuq damiera ferm akbar milli qatt immaġinajt. Wara żjara tal-mexxejja Filistin, il-jiem u l-lili tiegħi saru tbatija kontinwa. Kull mument ma' Sansun issa kien imċappas bid-del tal-għażla impossibbli li kelli niffaċċja.
Meta kien ħaddanni, kont inħoss sħana ta' ġismu mħalta mal-ksieħ tal-ħtija li kienet bdiet tistabbilixxi ruħha f'qalbi. Il-bewsiet tiegħu li qabel kienu ħelwin, issa kellhom toma morra ta' tradiment li kien risaq. In-nies tiegħi, il-wirt tiegħi, dak kollu li kont naf u nħobb qabel Sansun, kienu qed jitolbu l-lealtà tiegħi. Il-vuċijiet ta' xjuħ kienu jidwu f'moħħi, ifakruni fil-ħsarat li Lut kienu għamlu lil-Filistin. Ma kienx dmiri li ngħin biex nipproteġi n-nies tiegħi. Iżda mbagħad Sansun kien jitbissimli, bajnejh jixelu bimħabba hekk safja u vera li kienet iġġiel qalbi tweġġa'. Kif stajt nittradixxi lil xi ħadd li kien jafda fija b'mod hekk sħiħ? Bil-lejl, waqt li hu kien ikun rieqed bil-kwiet ħdejja, jien kont nibqa' mqajma, imdejqa bi ħsibijiet konfliġġenti. Kont nimmaġina l-ġid imwiet mill-mexxejja Filistin, l-unur li niġi mfaħra bħala erojina tan-nies tiegħi. Imma il-prezz kien il-qerda tar-raġel li kont inħobb. Kull jum li kien jgħaddi il-battalja ġo fija kienet qed tissaħħaħ. L-imħabba kontra dmir, il-qalb kontra r-raġuni, ix-xewqa kontra l-unur. Kont qed niċċarrat minn ġewwa, maqsuma bejn żewġ dinjiet li qatt ma setgħu jeżistu flimkien. F'mumenti ta' dawfija, kważi kont ngħid kollox lil Sansun, imħasba biex neħles mit-toqol ta' dan is-sigriet. Imma l-biża' kien iżommni lura, il-biża' li nitlef imħabtu, il-biża' tal-konsegwenzi li l-konfessjoni tiegħi kienet iġġib magħha. Hekk kont ngħix maqbuda f'limbu ta' indeċiżjoni u konflitt, naf li eventwalment xi għażla kelli nagħmel. U tkun xi tkun id-deċiżjoni tiegħi, kont naf li parti minni kienet se tmut magħha. B'qalbi tqila u moħħi mħawwad, bdejt l-investigazzjoni sottili tiegħi. Kull mistoqsija li kont nagħmel lil Sansun kienet qisha stallet żgħir f'sidri stess, imma ma stajtx nieqaf. Il-kurżità, imħalta ma' dmir li kont inħoss lejn in-nies tiegħi, kienet timbuttani l quddiem. Għażiż tiegħi, kont inweżweż fil-lili mudlama, subajja jpinġu disinni fuq dirajh b'saħħithom, kif sirt b'saħħtek daqshekk. Huwa don mill-allat? Sansun kien jitbissem dik it-tbissima li dejjem kienet iġġiel qalbi tinħall. Għaliex trid tkun taf, Delila tiegħi? Mhux biżżejjed li jien b'saħħti biżżejjed biex nipproteġik. Kont nibla rriq sfurzat bissima. Żgur li biżżejjed? Imma int ekstraordinarju. Irrid naf kull biċċa minnek. U hekk bdiet iż-żifna tagħna ta' mistoqsijiet u evażjonijiet. Użajt kull truk li kont naf, ħarsit ta' seduzzjoni, mess ħelu, kliem ħelu daqs l-għasel. Kollox biex niskopri l-misteru tal-qawwa sopraumana tiegħu. Xi drabi kien jiċċajta miegħi ivvinta stejjer fantastiċi dwar l-oriġini tal-qawwa tiegħu. Jekk torbotni b'seba' ħbula friski tal-qaws, insir dajjef daqs kull raġel ieħor għalli lejl minnhom. Fieħor bisħbula ġodda, qatt ma ntużaw, jistgħu jżommuni milli niċċaqlaq. Kull gidba li kien jgħidli kienet kemm serħan il-moħħ kif ukoll tortura. Serħan għax ma kellix niffaċċja l-verità għalissa, tortura għax kont naf li ma kienx jafda fija kompletament u bir-raġun. Hekk kif għaddew il-jiem, il-manipulazzjoni tiegħi saret aktar disprata. Kont nibki, nitlob, neddet li se nħallih. Kieku tassew tħobbni, kont tafda fija bis-sigriet tiegħek, kont ngħidlu, il-kliem jaħraq griżmejja bil-falsità tiegħu. U matul dan iż-żmien kollu, parti minni kienet qed titlob biex qatt ma nsib il-verità. Għax sakemm ma kontx naf, stajt xorta waħda nipprova nagħmilha li ma kontx qed nitradixxi r-raġel li kont inħobb. Imma kont naf fil-qiegħ ta' ruħi li din il-farsa ma setgħetx iddum għal dejjem. L-assedju kien qed jalaq u dalwaqt ħafna, il-verità kienet se toħroġ fil-beraħ u magħha it-tmiem ta' dak kollu li konna bnejna flimkien. Kien flejl ta' qamar sħiħ li Sansun fl-aħħar ċeda. L-arja kienet ila, mimlija bir-riħa tal-fjuri tal-lejl u l-elettriku ta' sigriti li kienu waslu biex jinkixfu. Delila, wieżen, leħnu maħnuq bl-emozzjoni, tassew trid tkun taf il-verità dwar il-qawwa tiegħi. Qalbi bdiet ħabbat bil-qawwi. Kien il-mument li tant kont nibża minnu daqskemm kont nixxenna għalih. Iva, weġibt, leħni bil-kemm aktar minn kemm ġimgħa. Sansun qagħad bil-qiegħda id-dawl tal-qamar jisfen f'xaru twil u mewweġ. Il-qawwa tiegħi beda jgħid ma tiġix minn innifsi. Hija don minn Alla. Jien xtaqt nersa eqreb bil-kemm nazzarda nieħu nnifs. Sa minn twelidi ġejt ikkonsagrat bħala nażiroj. Xari qatt ma nqata'. Huwa s-simbolu tal-weda tiegħi, is-sors tal-qawwa tiegħi. Il-kliem baqa' mdendel fl-arja bejnietna tqil bit-tifsira tiegħu. Ħarist lejn dawk il-bukli maestużi, issa narahom mhux biss bħala karatteristika ta' żbuħija tiegħu, iżda bħala ċavetta tal-qawwa straordinarja tiegħu.
Jekk xarin qata kompla Sansun bleħen baxx u intens il-qawwa tiegħi titlaqni. Inkun bħal kull raġel ieħor. Iskit li segwa kien assurdanti. Stajt nisma' qalbi tħabbat inħoss it-toqol tal-arfin li issa kelli. Sansun ħares f'għajnejja b'espressjoni ta' vulnerabbiltà u fiduċja li qasmit li qalbi. Issa taf għażiża tiegħi. Taf l-aktar sigrit fond tiegħi. Ħaddantu ħbejt wiċċi ma' sidru biex ma jarax it-tempesta ta' emozzjonijiet li kont naf li kienu miktuba fuq wiċċi. Serħan, ħtija, biża, imħabba kollox imħallat f'taħwida qawwija. F'dak il-mument inżomm lir-raġel li kont inħobb naf is-sigriet li seta' jeqirdu fimt it-tifsira vera tal-qawwa. U koll il-pis terribli li jiġi magħha. Id-deċiżjoni li tant kont nibża minna issa kienet qudiemi ma setgħetx taħrab u kifra. X'kont se nagħmel b'dan l-arfin? X'prezz kont lesta nħallas u nġiel lil Sansun iħallas għal-lealtà dmiru mħabba. Il-lejl li fih tradejt lil Sansun se jibqa' mnaqqax f'moħħi għal dejjem bħala l-aktar wieħed mudlam f'ħajti. Il-kamra kienet marqa fid-dlam mixawla biss bid-dawl dajjef tal-lampa l-bot. Sansun kien rieqed fil-fond sidru jitla' u jinżel b'ritmu kostanti, konfidenti fis-sigurtà tiegħu ħdejja. Bidejja jirtodu ħadd l-imqas li kont ħbejt. Il-metall kisaħ ma' ġildi donnu kien qed jgħajjad bl-akkuża. Kull pass lejh kien qisu mixi fuq ramel jiċċaqlaq, ġismi jirreżisti lat li moħħi kien iddeċida li jwettaq. Waqaft ħdejn is-sodda inħares lejn wiċċ Sansun kalm. Kif seta' jorqod daqshekk bil-kwiet bla ma jaf bit-tradiment li kien se jseħħ. Dmuħ siket beda nieżel ma' wiċċi waqt li rfajt l-ewwel xara tal-ġmil tax-xahar tiegħu. Il-ħoss tal-imqasjaq ta' dawk ix-xarit tad-deb idwi f'udnejja qisu għajta ta' agonija. Xara wara xara kont qed neqret mhux biss il-qawwa tiegħu iżda wkoll il-fiduċja li kien qiegħed fija. Kull tuħ kien ferita f'ruħi stess. Hekk kif ix-xahar beda jaqa' madwaru, ħassejt qisni qed naqta' rabtiet li kienu jaqdu flimkien, inħoll in-nisra tal-imħabba tagħna ma' kull moviment tal-imqas. Meta spiċċajt ħarist lejn dak li kont għamilt. Sansun il-qawwi l-invincibbli issa derek vulnerabbli hekk uman. Kien f'dak il-mument li r-realtà ta' dak li kont għamilt laqtitni bil-qawwa kollha. Sansun għajjat leħni miksur bl-agonija. Il-Filistin qegħdin fuqek. Qam f'daqqa imħawwat. Ipprova jqum ifittex il-qawwa li dejjem kienet hemm biex isib li kienet ebet. Il-ħarsa ta' tradiment f'għajnejh meta fehem x'kont għamilt dik ix-xbija se tibqa' ddejjaqni sal-aħħar jum ta' ħajti. Is-soldati Filistin daħlu fil-kamra bil-ġirja jelbuh faċilment. Huma u jkaxkruh il-barra, Sansun tani l-aħħar ħarsa, mhux ta' mibeda kif kont nistenna, iżda ta' niket hekk profond li nifet ruħi. Bqajtem waħdi imdawra bil-fdal ta' xaru u bil-frak imkisser tal-imħabba tagħna. Ir-rebħa li suppost kont qed ingawdi kellha toma tarmiet f'ħalqi. Il-jiem li segwew il-qbit ta' Sansun kienu turment bla tmiem. Il-glorja li kont nistenna li nħoss il-gburija li kont servejt lil niesu kollox inbidel firmiet f'ħalqi. Kull munita tal-fidda li rċevejt bħala ħlas kienet taħraq f'idejja qisha faħam jaqbad. X'nijad dwar id-destin ta' Sansun kienu jaslu sandi, kull waħda aktar terribli mill-oħra. Kienu jgħidu li kien tamma, marbut bil-ktajjen bħal annimal, sfurzat idawwar mitħna bħal ħmar sempliċi. Ix-xbija ta' dak ir-raġel qawwi issa mnaqqas għal dan l-istat kienet tippersegwitani lejlu nar. In-nedma tiegħi kienet bima ħajja ġo fija, tokrob ruħi, tikkonsma kull mument ta' qawmin u tivvelena l-ħolm tiegħi. Kont nimxi tul il-kurituri ta' dari qisni fantażma, ippersegwitata mill-memorji tal-mumenti ferħana li qsamna flimkien, issa mtebba bit-tradiment tiegħi. Iżda mbagħad tfess fi żġid beda jiċċirkola. Kienu jgħidu li xahar Sansun kien qed jerġa' jikber. Xi wħud kienu jaħilfu li raw il-qawwa tiegħu terġa' lura bil-mod bħal mewġ jitla' fuq ix-xatt. Seta' jkun possibbli? Seta' l-Alla ta' Sansun ikun hekk ħanin li jagħtih it-tieni ċans. Dawn l-istejjer xelu xrara ta' tama f'qalbi mħawda. Forsi b'xi mod il-ħsara li kont għamilt seta' tiġi mreġġa' lura. Forsi Sansun seta' jerġa' jqum aktar b'saħħtu minn qatt qabel. Iżda din it-tama kienet xabla b'żewġ xfar. Jekk Sansun jerġa' jikseb il-qawwa tiegħu, x'kien ifisser dan għalija għan-nies tiegħi? Il-vendetta li seta' jfittex kienet terribli biex wieħed jaħseb fiha. U xorta waħda parti minni kienet tixxenna għalija. Jekk kellu jiġi għalija kienet tkun kastig ġust għat-tradiment tiegħi. Forsi billi niffaċċja r-rabja tiegħu fl-aħħar stajt insib il-fidwa.
Issa ngħix kuljum fl-istennija bejn il-biża' u t-tama. Kull ħoss f'daqqa jġalni nqum bil-qagħda nimmaġina jekk hux Sansun ġej biex jitlob lura dak li hu tiegħu. Kull lejl norqod naħseb jekk hux se jkun l-aħħar wieħed. L-imħabba li qsamna, it-tradiment li wettaqt, il-konsegwenzi li ffaċċjajna, dan kollu jinseġ f'purtira ta' traġedja li lanqas jien, fl-aktar mumenti mudlama tiegħi, ma stajt nimmaġina. U hekk nistenna. Għal maħfra li naf li ma jistħoqlix għal kastik li nibża minnu imma naċċettaħ. Għaċċans żgħir kemmu żgħir li nara lil Sansun darb'oħra u forsi fajnejh insib mhux il-mibeda li jistħoqli iżda ħjil tal-imħabba li darba qsamna. L-istorja tiegħi ma' Sansun hija xhieda tal-kumplessità tal-imħabba u l-lealtà tal-għażliet li nagħmlu u l-konsegwenzi li nġorru. Permezz tagħha tallimt li m'hemmx rebħa vera meta titradixxi qalbek stess. Il-glorja li fiċċejt irrivelat ruħha vojta u l-prezz li ħallast kien lil ħin minn kull ġid tad-dinja. Il-qawwa tal-imħabba, il-fraġilità tal-fiduċja, il-piż kbir ta' tradiment, dawn il-veritajiet kollha huma mnaqxin f'ruħi bħal ċikatriċi li ma jitħassrux. Forsi l-istorja tiegħi sservi ta' twissija għal oħrajn, tfakkira tal-prezz li wieħed iħallas meta qiegħed idmir qabel l-imħabba. Li kelli nerġa' lura fi żmien kont nagħmel għażliet differenti. Hija mistoqsija li ddejjaqni fil-jili twal ta' solitudni. Imma l-passat ma jinbidilx u ma fadlilna xejn ħlief li niffaċċjaw il-futur li l-azzjonijiet tagħna sawru. Ikun xi jkun id-destin li jistennini naf li se niffaċċjah bil-qawwa li ksibt minn din il-prova. Ftakar li mħabba vera titlob il-kuraġġ, l-onesta u fuq kollox il-fedeltà, mhux biss lejn ieħor iżda wkoll lejn innifsek. Jalla l-vjaġġ tiegħi jispirak biex tażel bil-aqal, tħobb fil-fond u tgħix mingħajr rimors. Jalla l-istejjer tiegħek stess ikunu minsuġa bħjut tal-fidda tal-verità u l-kompassjoni. Sal-laqgħa li mistana.